Kumpanija tal-assigurazzjoni timpiega magħha 10 persuni li għandhom bżonnijiet speċjali u ma jaħdmu fis-sezzjoni fejn jinżammu r-records tal-klijenti tal-istess kumpanija. Iżjed minn 400,000 file jinsabu f'din is-sezzjoni li hija armata b'sistema moderna. Mill-impjegati kollha tal-kumpanija l-10 persuni bi bżonnijiet speċjali huma l-unika nies li għandhom il-permess jidħlu f'din is-sezzjoni. Tkellimna ma' Brian Gauci, wieħed mill-persuni bi bżonnijiet speċjali dwar ix-xogħol tiegħu. Xogħol huwa ta' firing room u ninsib il-files tal-iskrivani u ġieli ndaħħal il-files postom hekk. Kemm ilek taħdem hawnhekk? 10 snin. U tippreferi taħdem jew tippreferi ma taħdemx? Nippreferi naħdem. Il-għala. Għax, jifimni, ix-xogħol huwa tajjeb u kontenti ħafna hawnhekk. Tassisti b'mod kontinwu lil dawn il-persuni hija Marika Borċ li kienet il-persuna li tagħhom it-taħriġ neċessarju. Hija qalet li dawn in-nies huma l-istituk l-aħjar xogħol possibbli. Firri li inti tara xi ħadd li ġie hawnhekk u jrid jitgħallem u tgħallem qed jagħti l-aħjar tiegħu hija esperjenza baħa ħafna. Rajt ħafna suċċessi fija ma ġbdew minn ftit u kabbarna ħafna fix-xogħol tagħna. Intant il-politika nazzjonali għal persuni b'diżabilità imnedija nhar it-tnejn tinkludi diversi miżuri bilan li esperjenza bħal din ta' Brian u sħabu ma tkunx waħda eżolata. Tipproponi investiment f'korsijiet vokazzjonali u iktar inizjattivi u inċentivi biex persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jsibu impjieg. Fost oħrajn jingħad li dan għandu jsir beħlasta sussidji lil dawn il-kumpaniji. Sussidju li jitħallas jekk ma jifirdux lill-persuni b'diżabilità mill-kumplament tal-ħaddiema. Il-politika nazzjonali tipproponi wkoll tisħiħ leġislattiv u għajnuna lill-persuni b'diżabilità biex jibdew in-negozju tagħhom.